Alla ħares nerġa' ngħid ma kienx hawn Puttinu Cares jipprovdi dawn l-appartamenti kollha għal daw il-pazjenti kollha li r-rata qisha qiegħda tiżdied. Dan huwa Nowil Buġejja, missier li 5 snin ilu bħalsejjed fil-Bnazzi sapru f'sitwazzjoni li waslitu biex kellu bżonn jitla' Londra għall-kura minħabba bintu. Bl-għajnuna ta' Puttinu Cares, Nowil ma ħallas ċenteżmu għall-akkomodazzjoni fit 8 xhur li għamel l-Ingilterra. Kienu jsaqsuni ġo l-isptar fejn noqogħdu, konna ngħidulhom li aħna ġo pajjiżna għandna NGO li tipprovdilna appartamenti fejn noqogħdu hekk. Kulħadd jgħidlek wow, you must be very lucky li għandek speċi fejn toqgħod. Nowil ingħaqad ma' Puttinu Cares fl-appell biex kull min jagħmel użu mill-appartamenti f'Londra joħsibhom das li kieku qiegħed f'daru. Naf l-isfond li bitraskuraġni, vit li tħalla miftuħ minn persuni li kienu qed jużaw wieħed mill-appartamenti f'Londra, ħalla ħerba tant kbira li saħansitra affettwa appartamenti ieħor. Konsegwenza ta' dan se jkollhom jingħalqu ż-żewġ appartamenti inkwistjoni sakemm jissewwew il-ħsarat. Sitwazzjoni li se tkun ta' detriment għall-pazjenti li f'Jannar tilgħin Londra biex jagħmlu l-bone marrow transplant, hekk kif dawn kienu se jagħmlu użu minn dawn l-appartamenti. Barra minn hekk il-ħsara li saret tiswa aktar minn 4,000 sterlina, kif spjega l-fundatur ta' Puttinu Cares, Reni Zerafa. Aħna nifhmu li min ikun qiegħed hemmhekk ikun għaddej minn dibatija kbira. Ġifieri aħna mhux ħan nitolbu flus lil ħadd. Ma nixtiequ li nfehmuh li ta' warajh ukoll għaddej minn dibatijiet biex wieħed jgħin il-ieħor, wieħed iżommu aqwa, iżommu daqs li kieku d-dar tiegħu. Is-sena li għaddiet il-vjaġġi ta' pazjenti Maltin lejn l-Ingilterra għall-kura laħqu 823. Statistiċi tul is-snin jindikaw kif dawn kull ma jmur qed jiżdiedu biex illum il-vjaġġi l-Ingilterra għall-kura ilaħqu bejn is-60 u d-90 fix-xahar. F'dawn il-każijiet fl-isfond jittenna l-appell li wieħed juħsib l-appartament li joqgħod fih. Hekk kif bħalma ħareġ minn minn użaħ, appartament ta' Puttinu Cares f'Londra jiffaċilita ħafna mid-dbatijiet. Il-familjari tal-pejxint ikunu jistgħu jiffukaw biss fuq il-pazjent u Puttinu Cares jieħodlok sepp l-affarijiet kollha ta' mad-dawra li kollha bżonn.